Hekk kif il-qorti komplet il-kumpilazzjoni ta' Bojan Ċmelik li jinsab akkużat bil-qtil ta' Ugo Ketkuti, illum iddomina l-kaos fl-awla tal-Maġistrat Marcin Farrugia dan wara li Ċmelik der qed jitbissem waqt li bdiet tingħata xhieda li qed titressaq mill-prosekuzzjoni. Dak il-ħin kienet qed tingħata testimonjanza minn Noel Falzon li hu il-mara ta' Ugo Ketkuti. Kien l-avukat Joe Giglio li ġibet l-attenzjoni dwar il-mossi li beda jagħmel Ċmelik fejn stqar illi din ma kienx l-ewwel darba li poġġat bissima fuq fommu waqt il-kumpilazzjoni. L-avukat Giglio insista li bħalissa l-familja ta' Ugo Ketkuti għaddejja minn żmien diffiċli u li l-akkużat irid joqgħod attent għaliex kulħadd għandu sentimenti. Kien f'dan il-waqt li bdew jinstemaw ħafna vuċijiet ta' nies irrabjati barra l-awla. Aktar tard anke s-sitwazzjoni fl-awla stess komplet teskala tant li kellhom jidħlu 3 membri tas-sigurtà u l-maġistrat aġġornat is-seduta. Il-każ se jkompli fis-7 ta' Novembru li ġej. Intant fis-seduta tal-lum sar magħruf ukoll li Ċmelik kien persuna magħruf sew mal-Pulizija Serba huwa wasal Malta sentejn ilu.